Charlene Farrugia kienet ilha rrappurtata nieqsa minn missiera 11-il sena u kien biss is-sena l-oħra meta nstabu l-fdalijiet tagħha fis-sur fil-Belt l-għadda li missiera kien mar pellegrinaġġ fl-art imqazza mal-Arċipriet ta' Ħażebuċ. Kienet din ix-xhieda ta' missier il-vittma John Farrugia kif il-qorti komplet il-kompilazzjoni dwar il-qtil ta' Charlene Farrugia li tiegħu qed jiġi akkużat John Paul Woods. Farrugia xehed permezz ta' video conferencing quddiem il-Maġistrat Marcen Farrugia. Missier il-vittma stqarr li rċieva l-aħbar li kienu nstabu l-fdalijiet ta' bintu meta kien fi triqtu lura lejn Malta. Fil-qorti ħareġ illi darba bintu kienet informatu li hiju s-sieħeb tagħha Jonathan Attard kienu arrestati. It-tfajla u Attard kienu jgħixu flimkien f'appartament f'Buġibba u kienet ukoll tieħu ħsieb lil uliedu. Mistoqsi mill-avukat difensur Roberta Bonello jekk dak iż-żmien kienx jaf li bintu qiegħda f'relazzjoni ma' Attard, Farrugia wieġeb li hu saħansitra kien jidħol id-dar tagħhom. Mistoqsi mid-difiża jekk kienx jaf dwar oħt Jonathan, Abigail u Jesmond Kassar magħruf bħala Tito, missier il-vittma saħaq li lil Abigail kien jaf għax kienet issemmija bintu dan fil-waqt li qatt ma kien sema bit-Tito sakemm sar ir-rapport tal-għejbien fl-Assa tal-Qawra. Fis-seduta ta' qabel kien ħareġ li John Woods semma li Tito f'wieħed mill-statements li ta' fid-depo dan ir-raġel kien issuspettat li kellha l-pulizija lura fl-2008. Fil-qorti, John Farrugia rrakkonta x'seħħ f'dawk il-ġranet meta ma setgħux isibu lil bintu u qal li kien mar ifittex lil Charlene Farrugia flimkien ma' martu wara li kienet deret l-aħħar viċin ħanut tal-merċa fil-Qawra lanqas il-karozza tagħha ma setgħu isibu. Farrugia rrakkonta wkoll kif kawża tal-għejbien ta' bintom saħħet martu bdiet sejra lura. Id-difiża imexxija mill-avukat Bonello staqsiet dwar l-aġir ta' Tito meta kienu fil-garaxx fejn Charlene Farrugia kienet iżżomm il-karozza. Missier il-vittma li tiegħu kien il-garaxx wieġeb li jiddejjaq xi ftit minnu għaliex ġie deskritt bħala raġel maħmuġ.